Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbibti u ftit tal-minuti wara l-logħba fi stadio Via del Mare tal-Lecce fejn Juventus rebħu bl-iskor ta' 3-0 kontra it-tim lokali. Kienet it-tieni rebħa bl-iskor ta' 3-0 fi żmien 5 ijiem għal Juventus li virtwalment biss jinsabu jokkupaw l-ewwel post waħedhom tal-klassifika. Kienet rebħa li importanti fid-dawl tal-fatt li il-bieraħ Milan għamlu ir-rimonta kontra Udinese u ta' min jiddeplora il-fatti mingħajr ħafna spjegazzjoni żejda li ġra waqt il-logħba tal-bieraħ. U bekk ħallejna iktar pressure fuq l-Inter, però li huwa twil u mhux l-lok tal-lejla ndiskutu il-fatt li Juventus jinsabu virtwalment l-ewwel għax ta' min jgħid li l-ewwel taqsima Juventus ħallewni xi ftit diżilluż għax għalkemm kellhom iktar azzjonijiet fil-logħba, però xorta ma konvinċewniex u kien saru taqsima riżultat ġust ta' draw. Dejt ninkwieta fis-sens dejt nitħasseb għax Lecce veru għaddej minn mument ħażin jekk mhux se żball din hija raba' telfa minn 5 logħbiet u Lecce li ta' min jgħid għalfejn ta' statistika ilhom ma jrebħu lil Juventus mill-2011 u ma xtaqx li ssir is-sorpriża llejla. Kellux ikun Juventus rebħu diskor ta' 3-0 dopjetta ta' Dusan Vlahovic u daqqa ta' ras sabiħa ta' Gleison Bremer. Ta' min jirrimarka għalfejn ta' statistika din kienet 300 rebħa ta' Allegri fis-Serje A u kemm tgħid wara Allegri tal-aħħar mhux qed jirbaħ bl-iskor ta' web xejn imma anke il-logħb li qed juri t-tim tiegħu juri li hemm ċertu progress. Juventus li niżlu fil-Pulja mingħajr żewġ plejers fundamentali, jien nitkellem dwar Rabiot, Francis Rabiot u Federico Chiesa. Chiesa illi iktar ma jmew iktar qed narah jiġi jiġbaħ il-Dybala fis-sens ġiex logħbiet jilgħab u sfortunatament xi oħra ma jilagħbhomx. Nota stunata fl-ewwel taqsima ma pjaċir biha li kien McKennie li fil-logħba sħiħa kien l-uniku plejer ta' Juventus għal karta safra. U dan iwassalni biex nibda l-paġella. Szczesny li ntieħ 16 Szczesny li lejla ftit li xejn kellu x'jagħmel u fil-ftit li kellu x'jagħmel għal dak li ġie għal idejh. Gatti 6.5 Gatti li jien anke ħafna fl-offensiva kellu logħba dixxiplinata ħafna u bekk intieħ dik il-marka. Bremer illi apparti d-daqqa ta' ras li sammara fil-lasta u verament pjaċir li nara difensur jagħmel daw it-tip ta' goals, ta' min jgħid illi fuq il-one-on-one kien impeccabbli kif kien tajjeb ħafna. Danilo intieħ 6.5 li ftit li xejn għamel żbalji Danilo u mexxa lid-difiża b'mod ordinat ħafna. Cambiaso li l-ewwel staġun Juventin tiegħu qed ikun wieħed pożittiv immens mill-ballun tiegħu ġie cross għal mill-goals, sostitwit 29 minuti minn Alexandro li mhux ħantieħu vot u ta' min jgħid il-kuntratt Alexandro jidher fiċċa li mhu se jiġi
imġeddet. McKennie 6.5 l-uniku ħaġa li kien jixtaqlu kien il-gow għal miġdiet il-logħba ta' sustanza li għamel, imma seraqulu Vlahovic li t-attakkant egoist li hu skurjatteni gow. Locatelli li kellu logħba perfetta 6.5 tgħidu li ma tifrax labtu kontra l-Lecce għax kellu logħba tajba ma Locatelli qed juri progress. Fl-opinjoni tiegħi Miretti kien l-ar player. Sfortunatament fl-taqsima bej Edward li lef xi 13. Il-ballun bekkanti 5 sostituit minn Weah li ntieħ 6 però Weah kien aħjar speċjalment ma sieħbu l-Amerikan McKennie. Kostic li fl-ewwel taqsima li kieku konti il-coach kont naqilgħu għax miġdi prestazzjoni medjokri, però mbagħad għalaq li ħalqi għax fit-tieni taqsima kien aħjar kien tieħ 6 sostituit minn Ellen Junior li saħansitra li nagħtih 6.5 li talent Ingliż. Vlahovic bit-tieni doppjetta fi żmien 5 ijiem intieħ 8 hija l-paddej da bid-doppjetti u l-istilla Torka Kenan Yildiz intieħ 6. Forsi ma kienx l-aħjar logħba tiegħu dan għadu qed jidra, forsi ħana tiġat nollu l-aspettattivi, però 6 ħaqqu żgur. Sostituit minn Milik li mhix ħantih vot. Allegri ħaqqu 7 kienet fl-opinjoni tiegħi rebħa illi ħadem għalija Allegri fis-sens tgħidu mhux dejjem jaħdem għalija Allegri ma qed tidher li tiegħu. Il-logħba li jmiss issejja nhar fis-6 home kontra Empoli, ġifieri sal-weekend li ġej. Qabel intemm ma rridx ninsa ngħid illi wara hemm pawża ta' riklami u mbagħad jidħol Julian Grixxi li żgur ukoll huwa kuntent bil-prestazzjoni tat-tim tiegħu, issa dettalji jagħtihu. Jien qafaw forza Juve fejn wara fejn u mbagħad nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla wara l-logħba kontra Empoli. Saħħiet ħbieb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żuridkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Il-lejla tajba l-kolat nilqakom għal episodju ieħor ta' Mix Zone, jiena Julian Gixti u llum ħan ippreżenta l-sibijiet tiegħi tal-partita bejn il-Bournemouth kontra l-Liverpool tal-biera. L-iskor finali kien ta' 4-0 favur il-Liverpool ġewwa l-Vitality Stadium tal-Bournemouth u minkejja il-kondizzjonijiet kienu xejn faċli għax il-Liverpool kważi dejjem batew meta labbu f'dar ground. Kif ukoll it-teb ma kienx mill-aħjar għax kien ħafna rieħu hekk u ċertu timijiet jaftaffet tagħhom dik. Il-Liverpool murew l-ebda sinjali li ħajbatu għalla volja l-bidu il-Bournemouth ħarġu għalina għax kellhom xi 4 corners fl-ewwel 5 minuti. Ma minkejja li kellhom daw il-corners kollha jisu ma kienux tim li jidhru li ħajtuna l-battikati jew hekk. L-ewwel ħaf kien ħaf veru kwiet ħafna, pa speċi ma ġara xejn ta' barra minn hawn. Li nixtieq nitkellem huma fuq żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa fuq il-VAR għax milli jidher kull logħba qiegħda tagħmel minn kollox biex tfotti l-Liverpool. Għax jiena ħatkellem fuq l-inċident illi Kluivert kellu l-istads tiegħu molli ma' Siq Diaz u kienet mossa perikoluża lija la volja ħall-ballu l-ewwel. Għalija la Jones kien tkeċċa kontra Tottenham ħabba l-istess raġuni illi ma kienx fl-opinjoni tiegħi issa forsi tgħidu l-inqabajis tiegħu hekk għax mal-Liverpool. Xa tgħidu li siqu kienet il fuq, pa speċi Jones mara l-ballun u saqajh ir-rolja tużel qed għal siq bisuma jew ma nafx min kien. U qala ħamra għal dik. Fil-partita tal-bieraħ, Kluivert lil Diaz għalija kienet 10 darbitar. U għas iċċekjaw xej il-VAR, pa speċi iċċekjaw ftit sekondi għallu laħal ballun xismu ma rawix perikoluża li għalija ma nafx jien. Il-problema li għandi il-VAR mhux il-VAR innifisha għax il-VAR tista' tgħin tikkoreġi l-iżbal li jagħmlu referees. Ma min jużaha fil-Premier League ġimgħa wara ġimgħa dejjem l-istess. Jew għax goal offside kontroversjali, jew inkella penalty kontroversjali. Jew kella karta ħamra kontroversjali, jew ikun hemm azzjoni fej kella tkun karta ħamra u ma jarawix. Ġifieri ma nafx jiena. Isa demmek għal xejn. Nibqgħu sejrin hekk. Qasiri da ġismu fil-Premier League iktar il-VAR. Għax mhux qiegħda tgħin ir-referees ma nafx jiena. Għalija ma korruzzjoni, eżin m'għandix ħafna kliem fuq iktar, kull darba naraw deċiżjoni għar mill-oħra, pereżempju ta' Tottenham onside ċar ta' Diaz ma ċċekkjawiex, mbagħad il-handsball ta' Odegaard ma ċċekkjawiex, ma nafx jien. Ma insomma, ħalli ma għax naħli l-ħin nitkellem fuq il-VAR għax xejn ma ħajinbidel, ejja nkun onesti. Il-Liverpool għalla volja l-ewwel ħaf kellhom iktar possess għall-ballun pa speċi ma kienx hemm dik it-tret li ħansibu ballun mill-ewwel. Ikolli nażel żewġ players li kellhom l-ewwel taqsima tajba ħafna għalija Conor Bradley li dat għandu 20 sena u għamel u beda l-ewwel logħba tiegħu fil-Premier League u kienet l-ewwel logħba li qatlab insomma fil-league. Għala volja rajnieh pa speċi jilab fil-kompetizzjonijiet l-oħra fil-Carabao Cup, fl-Europa League u l-FA Cup. Kull ċans li qed jingħata speċjalment li palissa għandna nuqqas ta' trend b'injury qed jieħu l-opportunità. Kien żventurat tul il-logħba li pa speċi ma skurjax imma fl-aħħar mill-aħħar kien ġab assist għal wieħed mill-goals ta' Jota. U defensive li kien vera tajb ħafna wkoll. Kif ukoll irid nitkellem fuq McAllister. Da qed palissa qed jilgħab out of position għax jien għalija mhuwiex ta' CDM u għalija xorta nibqa' nemmen li żball ma ġibniex long term replacement ta' Fabinho imma li għandna tnieqdew palissa hopefully nibqgħu hekk sal-aħħar tal-istaġun ma xorta nemmen li għandna bżonn. Insomma li rrid ngħid fuq McAllister kien l-aħjar player l-ewwel ħava li easily ma tilifx il-ballun darba anzi waqqaf kull tip ta' kontrattak potenzjalment li seta' kellhom il-Bournemouth, rabaħ ħafna bl-Allen
mexxa l-ballun ħafna l-qoddim u prova jekrea xi ħaġa. Mbagħad it-tieni ħaf il-Liverpool ħarġu kif nafuhom dejjem, pa speċi ġieli meta l-Liverpool ikollhom l-ewwel ħaf mhux mill-aħjar, il-tieni ħaf dejjem joħorġu għall-lob u hekk rajna insomma rġajna żewġ goals ta' Nunes u żewġ goals ta' Jota li m'għandniex ingergru u vera kuntent nara Nunes jiskurjax pa' speċi dal-plejer kont semmejt f'episodji ta' qabel illi għandu problema qudiem il-lasta. Wara ċertu riflessjoni uħsieb fuq għal xiex jista' jkun illi mhux qed jiskurja daqskemm xtaqna, nemmen illi minn hawnhekk ġej ix-xogħol għax pa' speċi mill-moħħ għax jew jaħsibhom iżejjed għax imbagħad tara iż-żewġ goals iskurja llum, ma ħsibhomx darbtej, ġas qabad u xxuttjaw u tnej daħlu pa' speċi kienu finishes bellezza għalija proper striker goals kienu. U għal dawk ir-rivali li qalulna li Nunes flop, Nunes xajtu ħal xej, xajtu biex jiskurja darba f'mitqamar, żgur għalqilhom ħalqhom il-bieraħ. U pjaċir nara lil Nunes pa' speċi brilla u hekk għax jindejjem qed li hemm plejer fih li għandu potenzjal ikun wieħed mill-aħjar strikers fid-dinja. Ovvjament wara sena u nofs ċertu mistoqsijiet jinstaqsew pa' speċi għal xiex mhux qed jiskurja regolari, imma tinduna l-impatt li għamel fit-tim pa' speċi li rajnija wkoll meta konna tilabbu mal-Fulham il-partita li għaddiet ta' qabel il-bieraħ. Kien beda dik il-logħba fil-bankina u fl-ewwel ħaf pa' speċi konna wieħed minn taħt u ma derniex li ħaniskurjaw. Imbagħad daħalu u ġennen ground tista' tgħid għax daw ibatu jlaħqu miegħu tal-Fulham kif ukoll għamel l-assist ta' Jones u Gakpo illi skurjaw u dawru l-logħba. Kienet rebħa impressjonanti ħafna l-Liverpool. Ovvjament tqis ukoll li t-temp ma kienx l-iktar mixxiera għax ma speċi kien daqsxejn rieħ u hekk mhux qed nipprova nġib skużi u hekk għax fil-verità anke għal Bournemouth tista' tgħid. Imma apparti minn hekk il-Bournemouth kienu għaddejjin minn forma tajba ħafna fl-aħħar 8 logħbiet rebħu 19 punt, 6 rebħiet draw 2 telfiet. U żewġ telfiet kienu kontra żewġ timijiet tajbin ħafna li kienu Tottenham, New Year's Eve kif ukoll il-Liverpool il-bieraħ. Jota skorja żewġ goals ukoll, kienu żewġ finishes tajbin ħafna, proper striker goals ukoll kif kienu bħal ta' Nunes. U jiena forsi ngħid ħaġa u jaf min ħajjed li pa' speċi qed tesaġera imma bil-goals li skurja Jota u għet mill-aħjar finishers fid-dinja lija. Mhux l-iktar plejer tekniku ħafna li tgħid pa' speċi għandu daqsxejn weaknesses fil-logħba tiegħu xi kultant il-passing daqsxejn konsistenti. Kif ukoll mhux dejjem kapaċi qabeż plejer u hekk, imma effettiv ħafna pa' speċi jittieħ ċans kemm saħi il-leminija li hija s-siq tiegħu b'saħħitha l-iktar. Jew bix-xelluk, jew b'rasu. 99% ħajamilhom. U pa' speċi mhux plej li jfallilek lassi vojta jew fallilek ċans kbir jew hekk. Jifieri vera plejer clinical ħafna u ċans dejjem jieħdu kważi. Ma' parti minn hekk illi irbaħna kontra team away illi bħal da żmien sena kontra timijiet bħal dawn away konna nitilfu kif nafu sar l-oħra tlifna 1-0 magħhom wara li tajna 7 United. Pa' speċi dak iż-żmien kienet l-iktar ħaġa Liverpool li tiġi, pa' speċi kif tmur mill-leta ta' 7 United li dak iż-żmien kienu għaddejjin forma tajba wkoll bad titlef 1-0 mal-Bournemouth. Ġifieri pa' speċi il-ħaġa ma tantx tagħmel sens. Vera li l-futbol ma tistax tgħid dejjem se jiġri hekk, imma
tkun expected li pa speċi wara repata sabab xej kontra l-United illi tmur u ġib riżultat ukoll li żin terbaħ. Imma insomma, dak li ġara s-sena li għaddiet, il-Liverpool jidru tim differenti ħafna tikkumpara minn dak iż-żmien. Qed nilagħbu futbol differenti, għandna players ġodda differenti, biddilna l-midfield ġifieri. Mis-sena l-oħra sa dis-sena bidliet kbar kien hemm. Kemm bħala lob, kemm bħala players, bħala riżultat kif ukoll fejn fil-klassifika għax milux konti qed iqalleb fuq il-mobile hekk u il-ġimgħa l-oħra minna li kien rajt illi bħal da żmien sena l-Liverpool kienu għalaw 3 mal-Brighton away u kienu dak iż-żmien qasam fekk xi 9 jew 10 post fil-klassifika u qed imbagħad tagħmel fast forward għal 12 months illi jiġi bħal da żmien. Il-Liverpool qegħdin 5 punti l fuq, qegħdin l-ewwel kif ukoll tista' tgħid qegħdin l-ewwel minkejja li għandna l-players neqsin għandna lil Salah u Endo qegħdin barra għal jarrappreżentaw il-pajjiżhom fil-kompetizzjonijiet tal-AFCON u l-Asian Games rispettivament. Alla volja Salah kellu joħroġ għax weġġa l-hamstring fl-aħħar partita tal-Eġittu fejn ġew draw, ma nafx kontra min u ma tantx jinteressani, skużawni. U għandna players imweġġajn bħal Szoboszlai, Trent, Robertson dawk it-tlieta għandhom jitlu għax Klopp ikkonferma l-aħbar tajba li dawk it-tlieta ħajkunu available għall-logħba ta' jumejn oħra. Għandna lil Tsimikas, Thiago u Bajcetic ukoll imweġġajn. Tsimikas suppost wasal biex jirritorna fl-aħħar ta' dax-xahar. Però Thiago u Bajcetic kull xahar jisom jgħidulna jkunu lesti x-xahar li ġej. Sabaw li bi kbira li frar jgħidulna l-jisma' fadilhom sa Marzu u nibqgħu sejrin hekk. Min-naħa tiegħi m'għandix iktar kummenti fuq il-logħba qabel ma nagħlaq nixtieq ngħid dawn l-erba' kelmiet. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja lil kull wieħed u waħda minnkom illi urew support kontinwu lili kif ukoll l-sħabi tal-Kamra Sportiva. Napprezza s-support kollha lit-tuni, speċjalment mill-familja, mill-bieb li kemm iżommu mal-Liverpool kif ukoll li ma jżommux mal-Liverpool. Nixtieq nirringrazzjakom kollha. Qabel ma nagħlaq ukoll nixtieq nirringrazzja l-sponsors ta' din il-page li huma Game Breaker, Catalan, The Barber's Room u Spaces. U iktar tard joħroġ il-filmat tal-editur ta' din il-paġna Antonello Abela bil-kummenti tiegħu ta' Super Cup Final tal-Inter kontra Napoli. Nirringrazzjakom u nawguralkom kumplament tal-ġurnata tajba.